jiddirx ħafna li ħarġet, is-sound jgħat fija l-issa, xinkalla ma jistaw maġej. 10:59. Arloġġ kbir mal-ħajt. Għat nassum irridu nsibu li dejt l-arloġġ u namlu għom il-11 naqsam minuta. Għazu kellna parti kbira u għaw straġi għawe. Straġi kbira. Zakni? ليش كان لا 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 خليه مشاور لك رايت داش يهبط شكروا او نمروا xkien. L-għanġa l-aħmar. Mela naħseb il-numru ħanek rridu nsibuhu. Għandna l-kamra tat-television. X'għal id-dawl? Jew mhux dawl. X'qed naraw sabiħa. بالراس التلفزيون عدو ده بس جاي حاجة لك جاي kien hemm żgħira u forsi rridu rridu noqogħdu hekk mela. Dak x'kien dak il-karattru. Issa suppost xiel id-żgħira wkoll. Mhux bidu tajjeb, mhux bidu tajjeb. Kajjar. Sono ġu l-bozza ġu il-kamra. Sotħa li l-mxaw l-flis.
fejhet għaw xinu għarmek, għaw ximkien. Ma noqgħod il-bot minnu tara ħjar. Xejn m'għandi pjaċir bih. Sa ma taħdimx? Aħna hawnhekk tħallna diġà le. Kemm ġa nippruvaw morġu dil-kamra, issa li talaq. Jew għadu. Widla. Kaħjar issa. Issa ma tagħmilix l-arja u biddew mexew. Issa ma tagħmilix l-arja. Ejja ġa nidħlu ġa il-kamra. X'jien nismajt kemm qed nisma' ħsejjes. Għawnu. Tella issa. Mar band oħra. Fetaħ il-bib ta' hawnhekk issa. Wieħed. Terġa' taħsad nisa li għaddej hawnhekk. Għandu naqġu dil-kamra, naraw xaw. Sammurru għal. Msakkar. Forsi rridu nitfoddaw biex narawh. Tara fejnu. Għaw xaħat taw. Għandur għansibu warajju, zgur. Le. Badi, jgħafjana taħret id-daħqa. Waqas li ġrima tista.
U l-forx bidil mixja kalma. Passeġġata tan-nar taħat. Issa il-ħin mhix awla. Forsi nidħol dik il-kamra li tħallna fiha l-ewwel. Actually ma tħallniex fiha kemm il-bib miftuħ. Nippruvaw. Hawnhekk. X'sorpriżi iktar hawn jistidilna. Konna nafu dal-waqt. Tifel qattus ħadd ma jaf. Pupazz. Għandna bozza mal-art issa. Għandna kamra rasa l-isfel. Il-kuratur mexaw. Titfiju liġ il-kuratur. Wasalna fil-tmiem il-kuratur. Għaliex jeżitin din il-ħarsa. Okay. Item edit. Ġborna lever. Sarri dura mġu. Għax ma najjaċ. Xi żball kienet din. Sawa għal description. Intense jump scares. Ma kienx ħoss normali meta taqa' pittura. Pittura meta tagħmel mal-ħajt ma tagħmilx dak il-ħoss. Ma żidu għall-effett. Issa nerġgħu dik il-kamera. Isma, nistgħu naqta'hom bil-ħtajja. Nistgħu nkunu ħbieb. Nistgħu nkunu laqwa ħbieb jekk trid. Lesta nkun laqwa ħbieb tiegħek. Basta ma tinix iżjed qtajja. Fejn kienet dik il-kamra? Hawn ġew. Hawn ġew. Napprezza. Xkont għadni kemm qed ngħid. Diġà konna hawn. Naħseb iktar rridu nerġgħu mmorru fejn ġejna. Forsi nfetaħ xi bieb. Hemmhekk
Anka nfetaħ bieb hemmhekk. X'għamlet? Le ħna ġammel tħalla. Issa tħallna ġo Axis fil-1999. Nakaw il-tiret lever suppost. Fej suppost jgħeda, ma qed nara xejn. Sa nerġa' noħroġ. Għandek qiegħda. Tista' tgħidli jekk jogħġbok. Jew le. Dix kamera jda u xinu ma daw. Nistax noħroġ lanqas. Għalli nidħol iżjed law. Għax xinu ma dawa. Nistax noħroġ. Grazzi. Nistan niġru? Le, nerġgħu bil-mixja tal-ħadd. Ħaffifli. Ħaffifli u ddumlix. Taf x'inhu l-isbaħ ħaġa f'daw it-tip ta' lob. Qatt ma jkun hemm il-bieb ta' barra li jekk ma tgħix tista' taqbad u titlaq, ma tkomplix. Qatt ma jtilek dik l-option. Ġew kienu taqtaħħa l-ġbin. X'għamilna issa? Forsi nfetaħ it-tielet bieb. Ta' dik il-kamera fejn hemm il-bozza mal-art. Ma jistax ikollok bozza mal-art, Mill-arms, naqtawlek id-dawl. Fan u tip ta' korridor. Mhix fan. Ma tipu arti jaw. La sakkarni xaw ġewwa dawn li. Sa nitlaq. Donix, طيب وصلت هو هذه وصلنا نمرة 5
waħilhom fil-ktieb, xi ktieb? Okay. Qed nerġgħu naqtu din. Wakey, wakey, sleepyhead. It's already 10:59. Mux għandi, jew għawġew. So. Wakey, sleepyhead. It's already 10:59. Wieħed fejjed. Kif għajjiet. Għajjewni. Titfan ħupi ġa t-toqba tal-ħajt. Għammek. Okay. Da. Ja, ussa xiex. Għajti għamli jek, gratis. Ma nistax niftakar min irrakkomanda ħadin id-darba l-oħra ma proset għalik. Proset. Ġara. Saqjar, dawli tebteb. Nsibu dak l-arloċ li kien impinġi mal-ħajt. Dak l-għan nisfel kien fil-bidu. Nfataħ bib, x'imkien. Patates, pupi, minn kollox ġiet il-kamra. Għadkunx kompluta, ma jkunniex ninżlu s-sfer fil-kantina. Uxa. Papa għad n-hobbok. Għandix dubju. Ma uxejju. Wakey, wakey, sleepyhead. It's already 10:59. Wakey, wakey, sleepyhead. It's already 10:59. Wakey, wakey, sleepyhead. It's already 10:59. Spiċċat?
Ma grazzja talla. Għaw, loba intens, il-ħin kollu on edge. Il-ħin kollu zommek on edge. Ma grazzja talla spiċċat.